the sun that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Hosea walau li fost il-profet iż-żar il-għaliex kitbu fil-qosma. Okay, ma tfissirx li mhux importanti bħal Iżajja u Ġeremija. Hosea kapitlu 2. Hosea kif tafu Alla ordnalu fil-bidu tal-Ministeru tiegħu biex jiżżewweġ mara prostituta. Għaliex Alla qed jagħti parabola ħajja lill-poplu tiegħu illi il-poplu kien teraq il-lajla u kien qed jibdlu ma' Alla oħra. Hosea ma kellux il-Ministeru faċli. Il-fatt kif hu baqa' jħobb lil martu avolja kienet taqli bilu kienet parabola ħajja kif Alla jibqa' jħobb lil niesu minkejja l-infedeltà tagħhom. Ħa naraw kapitlu 2 vers 14 sal-aħħar. Għalhekk tara, jien se nħajjara u nġibha fid-deżert u nkellema fid-dajja u minn hemm nagħtiha loqsma tat-twili tagħha u wied aqor bħala bieb tat-tama u minn hemm twieġeb bħal fiem żożita bħal meta telet minn art l-Eġittu. Alla li jibqa' jinnamra u jibqa' jersa lill-poplu tiegħu minkejja il-diżobbedjenza tiegħu. U jiġri f'dak il-jum jgħid il-mulej li inti tissejjaħli issi u ma jsejjaħlix aktar bali. Issi tfisser żewġi ma jħassbi. U bali tfisser my owner, dak li possedini, jew sib. Izrael, il-poplu talla, jaraf lil-mulej bħala rabta bħal ta' żwieġ, aħna miegħu u mar. Għax neħki ismijiet il-Baalim dan l-Allat kollu, ġifi minn fomma, u ma jissemmawx aktar bisimhom. U dakina norbot għal-jom rabta ma tbejjeb tad-deżert u ma tjur tas-sema u mal-ħlejja li tkaxkru tal-art. U mill-art inkisser u mbiegħed il-qaws, is-sejf u l-gwerra. U nħallihom jistrieħu bla biża'. U nar sekmija għal dejja, iva nar sekmija bil-ħaq u bis-sewwa, bit-tjiba u l-ħniena. Nar sekmija wkoll bil-fedeltà u tara fil-mulej. Issa nissuġġerilkom ma tantx qed nagħmel għalin għax imbagħad ma tispiċċaq illi titalmu żewġ versi bl-ammet huma da. Vers 19 u 20. Nar sekmija għal dejjem, iva nar sekmija bil-ġustizzja u bis-sewwa, bit-tjiba, bil-ħesed. Kelma speċjali ebrajta, ħesed, bil-ħesed. Li tfisser ħafna translations jagħmlu loving kindness, l-imħabba ħanina jew l-imħabba leali u fidila tagħna. Hija kelma speċjali li anke biex taqlib għal Malti il-ħesed. Alla jarrasna miegħu bil-ħesed, jiġifieri imħabba leali li tibqa' mhux tisfuma jiġri fix-xejn. Bittieba bil-ħniena, nar sekmija wkoll bil-fedeltà u taraf lill-mulej. U jiġri dak il-jum jgħid il-mulej li jien inwieġeb l-ismawiet u ma nwieġeb l-art u l-art twieġeb il-qamħ u l-inbit ġdid u żejt u ma nwieġbu lil-Ġiżrael. U nizraħħa għalija fl-art u nħenn għallu ruħama. U ngħid lill-loqami int poplu tiegħi u weġibni int Alla. Vers 23 nizraħħa miegħi. Nizraħħa għalija fl-art u nħenn għallu ruħama. Ruħama tfisser m'għandix ħniena. M'għandix ħniena. Lo bħal le
ruħ anke l-antikità ir-raħma u s-slim. Ir-raħma tfisser ħniena, ruħha m'għandix ħniena. U ngħid lill-loqami tfisser mhux il-poplu tiegħi. Alla jasal biex jgħidilhom intom il-poplu tiegħi. U jweġġibni inta nagħti. Alla bil-mod grazzjuż tiegħu jara kif jersaq lill-bniedem u l-bniedem jirrispondi għal namur tagħna. Hekk illi nitansu naraw nkunu il-poplu etern tiegħu. Passaġġ ħadd sabiħ, speċjalment meta taf li kien Ħosea li kellu mara illi tant u tant qiegħed tinkwetaħ. Alla, aħna ninkwetawh, però daqshekk ma jibqax qalbu, jibqa' Jsus magħna, jibqa' Jsus fuqna sakemm jirbaħna u aħna narfu lil-mulek u ngħidulu int Alla naħseb nafx intasbu illi wasalna fit-tmiem ta' sena oħra xejn. Bil-fors, tibda taħseb li l-kalendarju ġiba konxju ta' żmien dejjem jobrom minn sena l-oħra. Però nafu wkoll li l-ħajja tagħna fiha sinifikat. Ħajja tagħna fiha għandna ċerta missjoni li qegħdin naqduha. Ġesu tagħna ministeru l-kol kemm aħna ta' min huwa pubbliku, ta' min huwa pjuttost privat, ta' min huwa kbir, ta' min huwa żgħir, ma skont l-abilità tagħna Ġesu ħatarna biex immorru u nagħmlu l-frott biex il-frott tagħna jibqa'. Jiġifieri fil-waqt li kull sena għana qegħdin anke jiena partikolarment qed inħossni li fiżikament m'għadniex mimli vitalità u enerġija. Però bħala Apostlu Pawlu nista' ngħid li biljana dal-Ministeru skont il-ħniena li qnajna ma ntax ħadna. Skont il-ħniena li qnajna. Pawlu jekk ikollok taqra l-kitbiet kollha tiegħu ċertament jitenna u huwa meraviljat bis-sens tal-ħniena tagħna. Għaliex Alla ħatarni minn ġufoqni u sseparani biex jiżvela l-libnu permezz tiegħi. Pawlu ma setax iniżilha kif hu l-ewlieni fost il-midibin kollha kien milħuq il-ħniena tagħna. Skont il-ħniena li aħna irċivejna. Ma ntax ħaġa. Aħna nitgħawmu u nitbaħħu fil-ħniena tagħna. U l-Kristjan huwa reċipjent tal-ħniena tagħna. Meta nitkellmu dwar il-ħniena, il-ħniena kif konna niddeskrivuh il-Alla, nistgħu ngħidu Alla hu ħanin. Nkunu qegħdin ngħidu l-verità. Nisgħu Alla huwa ġust, Alla huwa tajjeb, Alla huwa etern, Alla huwa omnipotenti. Da kollha jiddeskrivu se jkunu l-attributi tagħna, il-karatteristiċi tagħna. Issa l-ħniena tagħna hija attribut komunikat illi Alla jista' ukoll il-ħniena tiegħu jaħdimha fina biex aħna nirriflettuh il-Alla biex aħna b'dan is-sens issiju nixbħuh. U allura milħuqin bil-ħniena tagħna aħna kapaċi wkoll nirrispondu billi din il-ħniena nurruha lil ħaddieħor. Meta nitkellmu dwar ħniena, jiġifieri qegħdin nesprimu t-tjieba u l-imħabba tagħna lejna bħala nies ħatja. Bħala nies illi fil-ment ħadnija kontra r-rieda ċara tiegħu, mhux biżball, mhux għax ma kontx naf, imma fil-ment b'mod deliberattiv, bi-sfida għal gvern u tmexxija sovrana tagħna fuq il-ħolqien kollu tiegħu. U Alla qed juri ħniena lejn nies ħatja, u għalhekk insejħula ħniena. Lejn nies miżerabbli, lejn nies illi appuntu huma imjasrin issa bil-diżubbidienza tagħhom stess u ma jistgħu jagħmlu xejn ħlief li jistennew l-eżekuzzjoni tal-pjena illi hemm dendla fuqhom. Bħal din l-istorja li għadna smajna. Sakemm dak is-soldat baqa' fil-ħabs mingħajr ħadd ma jintervini għan-nom tiegħu allura it-tmiem tiegħu kien wieħed traġiku tal-ħadd. Wara meta nitkellmu dwar il-ħniena tagħna, qegħdin nitkellmu dwar il-modrija tiegħu. Il-kumpassjoni tiegħu li Alla iħares brieda tajba
lejn nies illi għalkemm sfidawh u għandu xi ħaġa sorprendenti għal. Li Alla jimxi bil-ġustizzja magħna hija xi ħaġa li aħna nifhmuha, hija xi ħaġa loġika, hija xi ħaġa li tiftiem u ħadd ma jista' jipprotesta il għaliex li tirċievi dak l-ħabbek huwa loġiku. Però Alla għandu aktar minn hekk. Alla kif urina l nifsu fil-paġna tal-istruttura u partikolarment fil-Bnu Ġesu Kristu, Alla jaċċertana li huwa Alla ta' ħniena, ta' ġentilezza, ta' sapportu, ta' modrija, ta' kumpassjoni magħna. L-ewwel ħaġa li ngħidilkom però dwar il-ħniena tal-Alla u din l-iktar waħda diffiċli wara rridu nittakiljawa mingħajr intimidazzjoni, mingħajr ma noqogħdu neħbew wara subajna bħal kieku le. Il-ħniena tal-Alla hija ħniena sovrana. U ċoħe hija ħniena li Alla jurija lil min irid hu. Mingħajr ħadd ma jidħallu, mingħajr ħadd ma jqanqa mistoqsijiet jew protesti. Il-ħniena tal-Alla hija ħielsa, mhijiex imġiela, Alla mhux sfurzat il juri ħniena tiegħu minn xi forza barranija. Mill-appelli tagħna jew mit-talb tagħna jew mill-dusija tagħna jew minn kwalunkwe ħaġa oħra. Alla iħares lejna u jarana bħala nies ribellużi xewwiexa kontra tiegħu illi jekk ħaqna xi ħaġa ħaqna ġudizzju tal-infern għall-eternità. Però Alla fil-kobor tal-ħniena tiegħu juri din il-ħniena ħassibha ħniena salvivika. Ħniena illi tmur li twassal lilien mill-qabar. Ħniena illi attwalment ingawduha fil-milja tagħha meta naslu fid-dar illi Ġesu tkellem dwar id-dar ta' missieri fejn hemmhekk ngawdu xirka eterna malla. Flok ma nkunu eżiljati bil-preżenza tal-Mulek taħt il-ġudizzju tiegħu fi kwieli insapportabbli. Alla jilqana fih dan. Il-ħniena tal-Alla hija ħielsa. Alla jagħtiha għax irid jagħtiha. Naħseb jiena ma nistgħux nagħmlu nevitaw illi nduru għal l-ispjegazzjoni li għatina Apostolu Pawlu naf li hija spjegazzjoni tqila. Mhux tqila fid-diskors, tqila għal qalb superva u gburja tagħna. Kieku aħna imqarnis neutrali li laħna favur ix-xitan u qas favur Alla. Kieku nifhmuha faċilment. Imma aħna għandna preġudizzju kontra Alla. Aħna lesti biex nippuntaw subajna Alla u nakkużaw, nxluh. Ħaġa li għajt hawnhekk. Pawlu ifakkarna fil-każ ta' Rebekka, il-mara ta' Iżak. Illi din ħarġet ilha u Alla għalilha għandek tawmin. Tawmin. U dawn it-tawmin meta kienu għadhom f'ġu fomhom u qegħdin allura jiġu ffurmati ma setgħux dak kellhom 200, dak kellhom moħħ, kienu jiġu ffurmati. Alla minn qabel urija d-deċiżjoni tiegħu dwar dawn it-tawmin Ġakob u Eżaw. U għalilha xi ħaġa sorprendenti għal dak iż-żmien, il-kbir se jaqbel iż-żgħir. In-normalità kienet dejjem fis-soċjetà tal-Orjent illi iż-żgħir jaqbel il-kbir. Alla hawnhekk qalet l-imwejjed, Alla qed jagħmel xi ħaġa sorprendenti, xi ħaġa illi ma tiftiehemx u li Rebekka jgħidilha il-kbir qatt jaqbel iż-żgħir. Kif hu miktub u jikkwota hawnhekk lil-Malakija, profeta fit-Testament il-Qadim illi kompla jiżviluppa dan il-ħsieb. Kompla iwassalulna fil-destinazzjoni xierqa tiegħu. Malakija kien qal ħabbejt lil Ġakob iżda bat lil Eżaw. Dawn qed tinstema xokkanti illi Alla jobod lil Eżaw meta tikkompara kif Alla ittratta lil Ġakob paragun ma kif tratta lil Eżaw.
Iva, hemm din l-avarija, hemm din id-differenza enormi. Il-Eżaw xorta waħda Alla birku u taħ muntanji ta' sejjir u taħ ħafna bejjem u ħafna għaddejja u kien benestant mill-aqwa. Kien benestant mill-aqwa. Pero xinti tara differenza kif Alla oġbu il-juri l-imħabba tiegħu jew l-ħnina tiegħu lil Ġakob. U Ġakob kien brikkun, giddib, imbroljun, min kollox. Frattant Alla jgħid jinħabbejt lil Ġakob. Xi dritt għandu Alla li jħobb il-Ġakob jew il-Eżaw? Huwa Alla. Huwa Alla sovran. Huwa Alla li ma jdaħal ħadd. Xi ngħidu mela? Ħan nippuntaw subajna. Jaqgħu hemm l-inġustizzja Alla u Pawlu jaqtanna żarda mill jgħidilna Alla ħares. Il-mistoqsija ħażina. Meta nafu li Alla iħenna xi wħud u ma jħenx għal xi oħrajn, il-mistoqsija xierqa hija din. Mhux illi hemm l-inġustizzja Alla, illi Alla mhuwiex fair, imma għandha tkun. Wow! Alla biex juri l-niena ma' xi wħud. Ma tgħaddilha mir-rasna din. Ir-rispons xira għandu jkun ta' bilħaq Alla huwa ħanin ma' nies illi maħqhomx liġken qatra ta' ħniena. Aħna nsaqsu mistoqsija ħażina u Pawlu jaf li n-nies isaqsu l-mistoqsija skorretta. U għalhekk jgħid hemm l-inġustizzja ma' Alla ħares. Għax hu qal lil Mosè inħenn għal min inħenn u nader lil min nader u nitħassar lil min jitħassar. Il-tweġiba r-responsorjal tagħna għandu jkun iva ta' bilħaq Alla juri ħniena, ħalleluja. Iva, Alla juri ħniena u juri ħniena ma' min juri ħniena. Id-deċiżjoni hija tiegħu. U hawnhekk illi nistgħu allura naħsbu u nikkonkludu. Kemm ta' bilħaq is-salvazzjoni tagħna ma tiddependi xejn fuq nafusna, ma tiddependi minn Alla illi mill-eternità ħatar nies għażilhom fi Kristu Ġesu sabiex huma qaddisin u bla teba' quddieħu fil-mabba. Inħenna minn inħenna għalhekk mela mhux billi wieħed irid. Lanqas billi wieħed jiġri imma jiddependi minn Alla li juri ħniena. Daqshekk hija meraviljuża. Il-ħina Alla in-nies ħajkunu l-ġenna. Mhux ħajkunu l-ġenna għax rriedu jkunu l-ġenna. Lanqas għax għamlu l-isforzi tagħhom biex ikunu l-ġenna. Ma jkunu l-ġenna għal raġuni waħda sempliċi u grandjuża. Alla hu ħadd. Alla hu ħadd. Jiddependi minn Alla li juri ħniena. Alla li kapaċi. Tinnotaw f'din differenza kif Alla ma mexxiex l-istess ma' Mosè kif mexa ma' Farao. Alla ma mexxiex l-istess kif mexa ma' Ġuda l-Iskarjota, ma kif mexa ma' Pietru. Illi minkejja id-ġufijiet tiegħu, u minkejja ċ-ċaħdiet tiegħu. Kristu xorta waħda baqa' Jesús waraħ u jfittxu u jikkonfermah u jgħidu int tiegħi. U Pietru rispondi l-mura għand minn immorru int. Alla li ġibna din differenza. Differenza bejn bniedem wieħed u ieħor, bejn Kristjan u atew, Alla differenza. U x'għandek int, jgħidilna l-Apostolu Pawlu, jew jistaqsina, x'għandek int li ma rċevejtux? X'għandek tajjeb? X'għandek illi huwa nobbli u aċċettabbli quddiem Alla, illi ma rċevejtux għandek? Dik hija ħnina Alla. Illi fl-aħħar mill-aħħar Pawlu qiegħed jgħid illi Alla qisu dak il-fuħħari illi mill-istess aġina ta' tafal kapaċi jagħmel reċipjent għall-lajb għas-srija jew xi ħaġa komuni. Imma jagħmel ukoll reċipjent sabiħ, nobli, xi vażun kollu ġmiel u mpitter u glejżjat. Alla kapaċi juri
jew jarraf l-għana tal-glorja tiegħu ma' ħwejjeġ tal-ħniena. Aħna ħwejjeġ tal-ħniena. Il-Bibja tiddeskrivi l-Kristjan bħala reċipjent tal-ħniena. Sempliċement Alla ferra l-ħniena tiegħu għax oġbu. Iferra il-ħniena tiegħu fija. Għaliex fija dik li għandha timlini b'sens ta' meraviglia, b'sens ta' eċċitament, b'sens li jien issa rrid nirrispondi għall-ħniena tagħha. Irrid nwieġeb għalija. Ma nistax nafforda li nibqa' kajman, li nibqa' bħalli kieku għax niġi xejn. Alla mexa miegħi kif mexa ma' Ġakob. Ġakob li minkejja il-fallimenti morali kollha tiegħu Alla ried illi juri il-grazzja u l-ħinja tiegħu. Propjament miegħu. Pawlu jgħidilna hawnhekk li aħna ħwejx tal-ħniena li Alla ħejjihom minn qabel għall-glorja. Imħejjin minn qabel. Mhux għax aħna minna xi ħaġa jew ikkoperajna jew kellna xi rieda tajba jew għamna xi volontarjat jew xi ħaġa. Le, imħejjin minn qabel. Magħna wkoll ju sejħilna mhux biss minn fost il-Lut, imma wkoll fost il-Ġentili, bħalma wkoll jgħid f'Ħosea. U Pawlu biex jikkonferma kemm dan huwa minnu jikkwota il-pass il rajtilkom dal-għodu minn Ħosea. Il-pass. Tant sabiħ. Insejħilhom poplu tiegħi lil dawk li ma kienux poplu tiegħi. U maħbuba lil dik li ma kienx maħbuba. U jiġri li fejn kienu jgħidulhom m'intomx poplu tiegħi, huma jsejħu u li Alla il-ħaj. Imma għaliex jissejħu hekk għax Alla jintervini, Alla illi jersaq lejna, Alla illi jżurna, jżur bil-ħniena tiegħu lil dawk illi iridhom. Skont il-predestinazzjoni eterna tiegħu illi jesperjenzjaw il-ħniena meravigljuża u inkredibbli tiegħu. Il-ħniena t'Alla irridu ngħidu aktar minn hekk. Il-ħniena t'Alla illi twassal lil xi wħud għal glorja eterna. Illi dawn se jkunu il-poplu illi matul l-eternità prova immaġina se jkunu fid-gawdija u f'xirka qaddisa u ħelwa malla u mal-anġli tiegħu dik il-kumpanija illi ma jistgħux immaġinaw. Alla x'ħejja għal dawk li jħobbuh. Però aħna ħobbuh nafu sewwa għax hu ħabna l-ewwel. Però l-ħniena Alla illi min natura tiegħu huwa ħanin. Il-ħniena tiegħu tilħaq prattikament l-nies kollha. Sawt mhux qed nikkontradixxi lil nifsi. Il-Bibja taraf illi hemm ħniena salvivika li tkellimna fuqha Pawlu jispjega. Ħniena salvivika, ħniena li twassal għal mafrad nubiet u l-ħajja eterna fis-sema. Però Alla wkoll għandu ħniena mal-ħlejja kollha tiegħu. Mal-ħlejja kollha tiegħu. Hija ħniena aħna nsejħu l-grazzja komuni t'Alla li Alla għax huwa Alla twajjeb jesprimi il-ħniena tiegħu matul l-omor ta' kull ħlejqa tiegħu. Per eżempju, il-fatt li Alla jibgħat ix-xita b'mod indiskriminat. Jekk għandek żewġ bdiewa, wieħed huwa Kristjan u l-ieħor huwa atew, wieħed ifaħħar l-Alla bil-sin u l-ieħor jidajlu, u dan għandhom qasam għalqa tmiss ma' xulxin. Alla meta jibgħat ix-xita, jibgħat ix-xita fuq tal-Kristjan biss fuq it-tnejn. U dik hija esibizzjoni tal-ħniena t'Alla. Li Alla minkejja li jaf li l-atew huwa għadu tiegħu xorta waħda jibierku bix-xita u xorta waħda jtallaw ix-xemx. U xorta waħda jagħti intelligenza u barkiet temporali, jagħti ġid, għana, ikel, familja. Nistgħu nibqgħu nsemmu dan parkiet innumerabbli illi Alla imqal lin-nies illi fil-ment u bla mistħija ma jistqarruhx fil-ħajja tagħhom Alla huwa ħanin magħhom. Però ħniena tiegħu ma' dawn in-nies tieqaf mewlhom. U dik hija l-ħsieb sobriju, l-ħsieb li għandu
jagħmilna f'sensina. Ma nistax jiena ngħid għal nies illi m'għandhomx il-biża' Alla u narahom li dawn huma suċċessuni fil-ħajja. U għandhom ġid bir-radan u qatt ma jimirdu. Ma nistax ngħid għalihom għax naf illi sakemm jibqgħu fin-nuqqas ta' ndiema u l-indiema hija don li jagħtilek Alla li twassal għal ħajja ta' dejjem. Dawk in-nies il-ħniena ta' Alla magħhom se tieqaf. Għaliex għax il-bniedem fl-impenitenza tiegħu fin-nuqqas ta' ndiema Alla jagħtih il-barkit tiegħu u hu jaqlibhom f'saħħta għalih innifsu. Il-bniedem kull ma jmiss apparti mill-grazza Alla jaqilbu f'saħħta għalih innifsu. U Alla xorta waħda araw il-fatt illi il-pagani fi żmien l-Apostlu Pawlu kien iżur ta' funtom minn belt tal-oħra għamek qiegħed f'Ikonju u qiegħed pratikament iprieka lil dawn in-nies li jinġamaw flimkien wara li kien għamel miraklu ta' fejqan u jispjegalhom jgħidulhom ja rġiel għaliex qegħdin tagħmlu dan għax pruvaw joffrulu il-barrin bħala sakrifiċċju ħasbuh Alla. U l-Barnaba wkoll ħasbuh Zeus u għal ieħor tal-qadan. Ja rġiel fejn qegħdin tagħmlu dan, aħna wkoll bnedmin li nħossu bħalkom. Normali bħalkom. U qegħdin ixandrulkom biex idduru minn dal-fruat tal-idolatrija ġifieri. Duru lejn Alla l-ħaj jagħmel is-sema, l-art, il-baħar u kull ma fihom. Li fi żminijiet li mgħoddija ħalla l-ġnus kollha jimxi fit-traqathom u vera. Pawlu jammettija din. Fit-tasmat il-qadin partikolarment il-ġnus tad-dinja kienu fl-idolatrija kienu fit-tlam. Alla ħallihom jimxi fit-tlam. Però xorta waħda ma ħallix lu jnifsu mingħajr xhieda. Billi għamlilhom il-ġid u tagħna mis-sema xita, staġun tal-frat, mela qlubna blika l-ferħ, bħalma qed lielna il-kol, Kristjani jew maħniex, kull fejn inti f'din id-dinja xi darba oħra, xi ftit jew wisq se tkun reċipjent tal-ħniena komuni tal-bnedmin kollha. Dik li rridu nirrikonoxxuha. Il-fatt li Alla jagħnina, jagħtina n-nifs, jatina il-ħtiġijiet tal-ħajja. Hija ħniena ġenerali li naraw fil-ħolqien u fil-providenza Alla. Alla providenti li qassam bil-bontà mill-ġid tiegħu lin-nies irrispettiv jarfuhx jew le, imuhx jew le. Però ħanerġa' lura għal din it-tema grandjuża li għalhekk inkitbet il-Bibja biex tarrafna l-ħniena speċjali. Il-ħina speċjali li tagħmel differenza bejn it-tfel u l-ġenna. Il-ħina speċjali li tagħmel differenza bejn telfin etern u salvazzjoni eterna. Il-ħina speċjali talla miġġuba minn Kristu Ġesu bnu permezz tal-Evanġeli. Li aħna għajna mhux nkunu intelligenti, ma Alla għarrafna, Alla oġbu illi iva jiġbidna lejh bil-ħbula tal-ħniena tiegħu. Il-ħniena speċjali tiegħu. Tasal biss lil-mażulin tiegħu. Iva l-Bibja titkellem dwar il-mażulin tagħna, il-maħbubin tagħna. U dan ifisser allura li xi wħud mhumiex mażulin. U xi wħud mhumiex maħbubin fl-istess sens. Ċertament nafu differenza illi Ġakob Alla tratta miegħu b'mod differenti ħafna minn kif tratta maħuħ Tewmi Eżaw, tantu hekk li l-profeta jgħid ħabbejt il-Ġakob iżda bart il-Eżaw. Ċertament Alla ma jimxix l-istess ma' kulħadd. Il-ħniena tiegħu jagħtiha skont ir-rieda sofrana tiegħu. Skont ir-rieda sofrana tiegħu. U jagħtiha lil dawk li huma vittmi tad-dnub tagħhom stess. Aħna bil-mat ngħidu waqqajt il-ġebla fuq saqajja. Ġifieri ġibt id-deni fuq innifsi. Għamilt il-ħsara lil-ruħi stess. Mhux xi ħadd, mhux dort ta' Adam. Ma l-ewwel ċans li kelli jiena esprimejt l-istess rieda li kellu Adam li ried jitla' minn Alla. Ried jabbanduna lil Alla. U Alla iva fejn jien qed naħrab minnu Alla jfittixni u jsibni u jiddikjarani reċipjent tal-ħnija tiegħu. Ġesu meta der fostna
ċertament wara li nifsu rivoluzzjonarju tal-ħina tagħna. Il-fatt kif il-mexxejja Lut li kienu tant fi straitjacket reliġjuża ta' ħafna kmandamenti trivjali li ħolquhom għalihom infushom. U r-reliġjon kienet sar xaġa tant fossilizzata, tant ibsa, tant nieqsa mill-imħabba. Imma mbasta minn għalihom qegħdin josservaw liġi ta' Mosè. U Ġesu, infatti mill-bidunet kważi imbagħad minn dawn il-mexxejja reliġjużi. Ma bħal-fatt il Ġesu ġie x'għandha il-ħniena tagħna. Il-ħniena tagħna mal-proxmu minn tagħna lil-proxmu. Il-ħniena ħajdu hekk qatt ma kienet moda ġvera. Fost il-bnedmin, il-bniedem jinqeda bir-raġuni mawġa tiegħu u sama tajjeb din. Juża l-intelligenza tiegħu biex jiskansa r-responsabilità li juri l-ħniena. Fil-parabola tas-Samaritan. Ngħidulkom jiena li meta għadda l-qassis u ra lil dak ir-raġel minn xhuma laqt nofsu metru. ċertament, il-qassis irraġuna u qal isma' għandi d-dover tiegħu fit-temp biex naqdi, ma jistax naffodja li nieqaf. U l-Levit għamel l-istess. Nużaw ir-raġuni tagħna. Anke bi ħwejġ qaddisa biex ma nurx ħniena. Il-ħniena qatt ma kienet moda, Ġesu ġie u urina verament x'inhi l-ħniena tantu hekk illi n-nies partikolarment dawk illi minn għalihom kienu ir-rajja fuq il-poplu ta' Iżrael ma setawx iġerħuh, ma setawx illi jissapportu it-talim tiegħu kemm bil-fom kif ukoll bl-emin tiegħu. Nagħtikom ftit eżempji. Ġesu ħada qatta bla ħaber kontra l-interpretazzjoni tifsira tal-liġi. Alla tal-liġi permezz ta' Mosè. U l-iskribi, l-esperti ta' dil-liġi ġabuha illi inti tista' faċilment tobdi għal-liġi tagħna. U Ġesu qal Ġesu qal il-liġi tagħna hija wisq aktar li qed tippretendi jew taħseb li hija Mattew 5 vers 34. Smajtu li ntqal ħobb lill-għajrek u wobgħod lill-għabd tiegħek hawnhekk ir-raġuni mawġa tal-bniedem ħobb lill-għajrek qiegħda fil-Bibja, Levitiku, eċċetera. U wobgħod lill-għabd tiegħek fejn fil-Bibja? Ma teżistix! Imma l-iskribi di żiduha. Tradizzjoni qaddisa di. Inħaltu l-Bibja mal-fema umana nagħmluhom balnu wieħed u nippreżentaw lin-nies. Ħobb lill-proxmu tiegħek, ħobb lill-għajrek u wobgħod lill-għabd iżda jien ngħidilkom. U hawnhekk Ġesu qed jimmira l-kanuni tiegħu direttament kontra l-awtoritajiet reliġjużi illi kienu jisimgħu dakinhar il-mor ta' ġo qalbhom nasib jiena żdied kontrih. Ġesu qed jaqleb il-konvenzjonijiet kollha, qed jaqleb l-ideat popolari kollha. Jien ngħidilkom però, ħobbu lill-edewa tagħkom, x'inhu ħobbu lir-Rumani qed tgħid inti? Ħobbu lir-Rumani li ġew daħlu f'pajjiżna qed jisirquna t-taxxi qegħdin jisfruttawna iġelunna nġorrulhom il-bastijiet tagħhom u l-armaturi tagħhom għal mil minn għamel ħalsuna dal-affarijiet kollha. Il-poplu dik kien poplu kalpestat, abbużat minn poter li dakinhar inserta il-poter ewlieni tad-dinja, l-Imperu Ruman. U Ġesu qed jħobbu li ma tagħmilx sens. Ma tagħmilx sens ħobbu l-edewa tagħkom. Ġesu ġie biex jarrafna l-qalb tagħna bħalma b'ebda mod. U qatt ma tista' tasal u tgħid jien ħafna il-ġenna. Li ħaq xi ħaġa kbira. Imma din hija l-meraviglia tal-dinja tagħna. Jagħtik l-oppost ta' dak għandek. U għalhekk kifa ħobbu l-edewa tagħkom bir kull dawk li jisħtukom, għamlu l-ġid il dawk dan huwa l-emin tagħna, għalhekk jagħmel magħna.
bniedem qiegħed jgħidu Alla ma jeżistix u dik hija fantasija u Alla xorta għadha jbieku. Jbierek il-ledewa tiegħu. Għamlu l-ġid dak li jobodukom, jitolbu għal dawk li jaħkrukom, persegwitawkom biex tkunu li missierkom biex tkunu tixbħu għal-missierkom. Dan huwa l-għan tal-Vanġelu. L-iskop Alla waslina l-Vanġelu għal biex aħna nsiru familja kbira ta' awlied li nixbħu partikolarment lil Ġesu Kristu. Għax tħobbu minn ħobbkom xi ħlasankom. Kulħadd hekk jagħmel. Ħobb lil min ħobbhom. Tit for tat. Xaħat tagħmel pjaċir, irid niftakar mela xi darba irid nagħmlu pjaċir. Xaħat tagħmel li faċenda irid nagħmlu faċenda xi darba. Il-bniedem naturali jekk jagħmel. Mu qed tagħmel xejn speċjali jekk jgħid Ġesu. Hekk ukoll għamlu l-pubblikani. Li ma kellhom ebda pretenzjoni tar-reliġjon tagħmlu l-pubblikani. U jekk tisselmu lil ħudkom biss, x'tagħmlu aktar mill-oħrajn? Ma jagħmlux dan ukoll il-pubblikani. Kunu mela perfetti. Se n-nuqqas taħnina tagħna se jiena naraw kif nużaw moħħna, il-moħħ mawweġ tagħna kontra l-klandestini, kontra l-Arab, kontra s-Suwed, kontra r-refuġjati, rasbuġa jiklu ħobżna. Kemm il-dabar? Jina tal weġġa. Hija problema, ċertament hija problema. Ma meta skar, kieku kont fiż-żarbun tagħhom, anzi skuża ruħi għax m'għandhom żarbu ħafna drabi. Kif kont minn flokhom, kont trid minn ħanna għalik minn int għax ma kienx għandhom. Għandna bżonn aħwa li nibdlu l-mentalità tagħna. Qudiemna għandna sena ġdida u għandna ħafna spazju fejn nimirħu u nduru dawra ma' nfusna u ngħidu ma ta' bilħaq jien il-karatteristika pekuljari, il-karatteristika li bija li naraf illi jien disċiplu ta' dak li ġi prikka l-ħnina, ta' dak li għal dik l-istorja ħelwa, ta' libel illi wara li ħammeċ isam missieru u ħlilu ġidu kol. Ximma allura missieru laqgħu bil-ferħa u għamillu parti u libsu ċurket u libsu l-da u għatillu loġa msemmet u ċelebraw għax dan huk kien mejjet raġal ħajja kien netlu fl-istab. Dik ħnien dik qalb ta' ħnien Alla illi aħna għad rridu nibdew biex inqarbu leha biex turriflessa fina. Imma aħna rridu bħal fis-soċjetà tagħna il-jeddijiet tagħna. Għandi dritt ta' dil-ħaġa. U għandhom għallum għandna d-drittijiet għal-klib, d-drittijiet għal-disabled, d-drittijiet għal-tfal. Kulħadd għandu d-drittijiet tiegħu li jrid nagħmel enfasi kbira li jien għandi dritt ta' dil-ħaġa. U Ġesu kellu id-dritt li jkun magħruf bħala Alla. Għax hu Alla. U wara dak id-dritt minħabba fik u ġib bħala qaddek. Dik hija ħinna tagħna l-aħbar. Dik hija ħinna. Mhux id-dritt hija tagħmek iva ma dritt kemm kapaċi twarbu biex turi l-ħnina ħadd. U ma tibqax tappella għar-raġuni mawġa tiegħek u ma tibqax iġġib l-iskużi minħabba subajk. Imma tar fejn tara l-bżonn u fejn tara l-uġieħ tweġġa ma dak li jkun. U fejn tara dak li jkun huwa mattan tissollevaħ bil-intervent propizju tiegħek. L-ħwa il-Vanġelu dan propjament dan illi iwaslilna. Jekk jiena nippretendi u ngħid jiena reċipjent tal-ħnija Alla. Fejn hija l-ħnija? Kif għattilkom fil-bidu, huwa attribut komunikabbli. U tista' tinduna jekk ta' bil-ħaqqa intix mill-ħuq min-ħnija Alla, jekk inti għandek qalb ta' ħniena. Pawl jgħidilna sa warbu l-affarijiet kollha x-xewa, r-rejba, l-ħażel, l-idolatrija, warbu minn żgħhom dak l-affarijiet u ilbsu bniedem ġdid li hum ġeddet fil-erf skont il-xbieqa minn ħalqu. Kif inhu dak bniedem ġdid? Qalb ta' ħniena, ta' ħlewwa, ta' tjieba, ta' saba, ta' maħfra. Għadda l-boħra il-modija Alla mhijiex misterjuża aħwa fi tal-affarijiet. Mhijiex m'hemmx xi
enigma li rridu nsolvu għax maħniex nifhmu. Tista' tifhem. ċar tont, l-Ispiritu Santu wassallikx din it-tnija Alla jekk inti prattikament għandek għajek miftuħa u id-nejk sensittivi għall-lajta, għall-bikja, għall-karba, għall-tnejida tal-poxma tiegħek. U tasal biex tagħmel xi ħaġa. Tasal biex attwalment jekk ma tdaħħalx idejk fil-but biex tgħin finanzjarjament. Tuża mill-ħin tiegħek u tkun ta' servizz għal ħadd ieħor. Bħalma kien Ġesu Kristu għalina. Ġesu innifsu ta' lil-ħniena il-priorità assoluta. Għana fil-drabi nitkellmu dwar l-imħabba, ċertament. Ma qed nitkellmu dwar aspett partikolari tal-imħabba. Imħabba lejn il-ħatja, imħabba lejn il-miżerabbli, imħabba lejn il-batuti. Dik hija l-ħniena. Ġesu ċertament fl-aħħar kellu raġun illi iċanfar lill-Farizej. Issa l-Farizej kienu l-krema tas-soċjetà dakinhar, ma ħasbux il-Farizej kienu n-nies kienu jinżawru l-kappell. Kienu l-akram tal-akram. M'hemmx aħjar minnhom fost il-lut. U Ġesu jgħidilhom gwara likom skribi u Farizej kemm intom ipokriti. Illa xintom taxfru n-nani xibtu l-kemmun. Xieġifieri? Jagħtu d-deċmi fuq pjanti li kien jżommu d-daġġol qasrija. Tajjeb pjanti li kien jaqta' xi żewġ werek biex jagħmel xi salza bihom. Kien joqogħdu kemm il-werqa ġdida ħarġet din il-pjanta tal-kemmun. Biex minn kull 10 waħda werqa waħda kif jagħmel it-tempju. Allura jikkalkula dik il-werqa kemm tiswa. Biex kollu mbagħad nagħti d-deċmi fuq dawn l-affarijiet trivjali ċoċali. U hekk kienu jagħmlu. Kienu jagħtu d-deċmi fuq dawn il-pjanti li huma xejn fl-aħħar mill-aħħar. U traskurajtu l-ħwejjeġ l-aktar importanti tal-liġi. Il-ġustizzja. Il-miżerikordja u l-fedeltà. Il-miżerikordja hija kelma oħra flok ħniena. Illi inti turi kumpassjoni lejn dak li huwa miżeru. Lejn dak li huwa fallut. Dawn in-nies minkejja r-reġiżjoni magħhom naqsu milli jieħdu l-ispirtu tal-liġi. Alla tal-liġi tiegħu biex aħna nkunu ħanina ma' xulxin. Dawn kien miskom ipprattikajtu ma tħallux l-oħrajn mhux magħmulin. Alla rridna ċertament nobdu liġi kollha tiegħu. Imma partikolarment rridna nafu illi aktar minn kollox hemm il-miżerikordja, il-ħniena. Ġesu waħda mill-beatitudnijiet tiegħu meta jdeskrivi il-bniedem milħuq mill-grazzja ta' Alla. Imberkin il-ħanina għax huma qatt jirċievu ħaniena. Fil-ġudizzju. Illi anke ma tagħmel xejn ħajasal. U se tidher quddiem Alla biex tagħti konti innifsek. Għax ix tappella ħina. Għax jekk tappella ġustizzja kemm talba titlobilux il-Alla. Għatini dak l-ħaqni, ħarra ma titlobilux. Ġesu jgħid min qabel kemm huma fortunati jew kemm huma x-xurtjati kemm għandhom jodru nfushom bħala kuntenti dawk li hu l-ħniena għax dawn qatt jiġu ħniena. Il-fatt meta inti ħanin mill-ħadd tiegħek diġà qed turi illi Alla laħqek bil-ħina tiegħu. Illax mill-milja ta' Ġesu Kristu ħarġivejna grazzja kontra grazzja. Irċivejna grazzja superflua, grazzja żejda. Mhux biss biex taħfer lilna u tnaddaf lilna, imma biex bija nilħu l-ħadd ieħor. Dik l-idea. Għalhekk Ġesu jgħid illi jekk intom taħfru l-bnedmietijietom Alla wkoll jaħfrilkom ħatijiet. U l-maħfra x'inhi? Il-maħfra hija espressjoni tal-ħniena. Inti offendejtni ma jixraqlekx illi jiena qatta l-karti. Imma ħaqqat tagħhom. Irrid nilliberak mill-ħtija. Dik hija l-maħfra. U fil-istess ħaġa li jekk intom taħfru l-bnedmietijietom Alla wkoll jaħfrilkom. Għaliex mhijiex misterjuża l-modja tagħna? Għaliex tista' tara mill-lemil tiegħek
mit-trasformazzjoni li jġib fik l-Ispiritu Santu, l-Ispiritu ħaj tal-Alla. Jekk ta' bilħa il-Vanġelu huwiex imlaħħam fik. Jew jekk għadux fuq il-karti. Jew għadux f'garzella ċkejkna ġo moħħok illi tużaħ meta kif u fejn fettillek. Ġesu dejjem saħaq illi l-ħnina hija wisq ola mir-ritwal, mill-ċerimonji, minn affarijiet l-oħra kollha. Marru tagħmlu xi fisser dan, jiena ħnina rrid u mhux sakrifiċi. Għax ma ġejtx insejħ lin-nies ġusti. Iżda midinbi. Ġifieri quddiem Alla inti bħalissa kif tara kien nifsek? Bħala midneb, le? Bħala midneb. Midjun. Midjun illi issa jiddependi minnu. Nirċevix il-kanċellazzjoni tad-dejn tiegħi. Hemm wieħda però fl-Iskrittura li dawk kollha li jfittxu lil Alla u jfittxuh b'qalbhom kollha isibuh u jsibuh fil-milja tal-ħnina tiegħu. Ġesu meta ħafer lill-mara maqbuda fil-fatt fl-adulterju u ġabuha qudiemu hemmhekk ukoll Ġesu wera s-supremazija tal-ħnina fuq il-ġustizzja. Dawn in-nies bil-ġebel f'idejhom bla saportu, Mosè ordnanna biex bħal din nħaġruha. Inti xi tgħid? U ħaffef id-dux għax lesti biex nħaġruha jibdu ġustizzja. Jibdu ġustizzja. X'den u xaħar. Min minnkom bladnu jixtru l-ewwel ġebla. Tridu ġustizzja? Ġustizzja kulħadd, le? Kulħadd. Mhux għamara biss. Jekk xejn għal-mara u ir-raġel li żena magħha fejnu, għax ma ġibtuh. Għabattuħu fil-fat! ħaddilkom! Intom ċorma sliħa! Kif ma ġibtuħx ukoll? Il-ġustizza ġi sama kulħadd. Mela allura, jekk inti trid ħaġġara din-mara, inti inti bladlu biex tħilint l-ewwel ġebla. Kulħadd talaq barra, u ħadd bewweġ, ejjew nirriflettu ftit. Il-ġustizzja twassalna biss għal kundanna quddiem Alla. Imma l-ħniena li għandna bżonn. Narraskom miegħi bit-tjieba jew bil-ħesed u bil-ħniena u tkunu tiegħi għal dan huwa l-Vanġelu. Ġabbu jgħid għax il-ġudizzju se jkun bla ħniena għal min ma jux ħniena. Il-ġudizzju li aħna nemmnu fih u nisqarruh mal-miġġja ta' Kristu se jkun hemm ġudizzju universali għal kulħadd inti inkluż. Il-ġudizzju se jkun bla ħniena għal min ma werix ħniena. Għalhekk Ġesu jelenka isemmi intom kont bil-ġuħod majduni, kont bil-ħaċċis ejtuni, kont fil-ħabs ġejt iżżuruni, mejjel ta' ħniena. Dawk huma l-prova, dawk huma s-sustanza, dawk huma l-evidenza ħajja. Illi bil-raġun tinsab fuq il-lemin tiegħi. Bil-raġun tinsab fuq il-lemin tiegħi. Itlu fil-ferħ ta' sidkom. Il-ġudizzju se jkun bla ħniena għal min ma jurux ħniena għax il-ħniena titrionfa fuq il-ġudizzju. Kif nistgħu naħarbu l-kundan tal-infern? Minħabba l-ħniena tagħna. U l-ħniena tagħna murija fuq is-salib. Murija fuq is-salib tal-Kalvarju. Meta konna għadna midinbin Kristu. Għalek issa minn ebda għal dawk li huma fil-Kristu Ġesu. Kif għattilkom Pawlu l-Apostlu għal wieħed kien raġel illi kien mimli b'dan is-sens ta' meraviglia. Ħajħajtew minn ġurnata għall-oħra. Ma setax jinsa, ma setax jaċċetta l-fatt kif hu Sawl l-inġurjus, il-midaj, il-kiefer, il-violenti, bir-reliġjożità u l-gburija u s-supervja reliġjuża kollha tiegħu. Alla laħqu. Seta' faċilment ħallih imud kompli persegwita l-sara u jxkom ħabs u ħallih. Dak is-sens Alla jgħid lil min irid jurħniena u lil min irid ukoll iwebsu bħal m'għamel il-Farun. Alla seta' tfilu l-ftila mill-ewwel. Alla huwa l-omnipotenti. Ma raw daqsxejn differenza. U Pawlu jgħidilna, araw mela il-modija tagħna illi kapaċi juri tiba tiegħu, kapaċi juri wkoll illa jew is-severità tiegħu minħabba id-dnub. Pawlu
Għalhekk jiena perswas għamel dak li jagħmel u rnexxielu illi jkun ta' bilħaq effettiv għas-sab ta' Alla. Il għaliex kien missjuq kontinwament minn ħna Alla. ħet Alla għalija kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Fl-ewwel ittra Timotja jiena nizzaħħar li Ġesu Kristus sidna li tagħmel l-għajnuna sabni fidil u qiegħdni fil-Ministeru jien qabel kont daj, persekutur, inġurjuż, imma qlajt ħniena għax dan għamiltu fl-injoranza b'nuqqas ta' fidi. Aħna xejn, kif sabu? Kif Ġesu ta' Nazaret glorifikat is-sema jidirlu f'nofs il-jum u sejlen Damasku? Kif sabu f'dak il-moment? Sabu ignorant u inkredulus. Ignorant spiritualment minkejja li kien min għalih xi gran kera. Pawlu jammet il-kien ignorant dwar lotja ħielsa Alla, tal-maħfra fil-Kristu Ġesu. U l-grazzja ta' sidna kotrod bla qies bil-fidu bl-imħabba li fil-Kristu Ġesu. U dan ikun normali. Illi aħna li jirċivejna l-ħniena, issa l-grazzja kompli doktor fina. Meta aħna nissetiljaw għal ċerta livell u ngħidu issa kontent li għandi. U ma għadikx zelusa l-aktar, xewqana l-aktar. Ma sinjal ħażin. Ma sinjal dubjuż ħafna. Għax il-ħniena Alla aktar ma tirrifletti fuq aktar twaslek biex tgħid imma għaliex. Għawlek jgħid dik kelma vera ta' min aħħar kollox Kristu Ġesu ġie id-dinja biex isalva l-midinbin li fosthom jien l-ewwel wieħed, jien. Sens ta' meraviglia. Jekk ma niskopruhx, jekk ma nrawmuhx fina, il-ħajja tagħna tibred. Il-livell ta' kristjaneżmu tagħna jiġi wita. Meta Alla jridna li aħna nibqgħu nixxabtu biex il-panorama tagħna tal-grazza Alla tinfetaħ aktar. U twassal u ma nibqgħux nirraġunaw illi Alla waħani magħna għax ma nimirtux għax għandna l-ġid tad-dinja. Jasa. Alla jridna narfu ir-rikkezzi insondabbli ta' Kristu, rikkezzi illi ma tistax tiskandal, ma tistax tkejjilhom. Li jinsabu fil-Kristu, barkiet spirituali. Li Alla tagħna minħabba fih, skont il-bnieda kbira tiegħu. Dan huwa l-awguri tiegħi għas-sena ġdida. Li aħna nitgħamlu nimirħu u nirriflettu fuq il-bnieda Alla biex bekk il-ħajja tagħna tkun rivoluzzjonarja. Biex nisiddew għadu każ. Sissa pajjiżna għadu iżeblaħ il-Vanġelu. Il-għaliex qed jgħoddu bħala xi ħaġa komda li żomma fil-but, domna ma' onqok, xi ħaġa rħisa li ma tiswilek xejn, ejjew nkunu rivoluzzjonarji għas-sena Alla. Illi ta' bilħaq bl-emejjel sorprendenti tagħna illi n-nies ma jippretenduhomx għax huma kontra raġuni. L-emej taħnina tagħna nibdew nuru li Alla ta' bilħaq u ħaj qed jagħmel fina għat-trasformazzjoni tagħna u għall-glorja tagħna. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now